F'Novembru tal-2023 Bear Griecken qal li ħassir mozzjoni parlamentari fil-konfront ta' Rożjen Kutajjar, speċifikament dwar ix-xogħol tagħha tal-ITS. Però salum il-ġurnata dan ma seħħx u fil-medja ħarġet narrativa li din għadha ma ġrax minħabba li hemm membri fil-PN li regolarment tkunu neqsin mill-post tax-xogħol tagħhom fis-servizz pubbliku. Jekk din in-narrativa hi falsa, għalfejn s'issa il-mozzjoni għadha ma saritx? Mela. U hawnhekk issa ħanamel l-ewwel ħanidħol fiha ta' però nixtieq nagħmel naqra ta' isa bracket. U nixtieq tifhmu l-pożizzjoni li qed fiha. Inti jew il-partit? Jiena. Okay. Dak li jiġi diskuss fil-grupp parlamentari ma nħoss illi għandi nkun jiena billi niżvelaħ. U I think it goes both ways. Għaliex ikun hemm ċerta affarijiet li għandhom jinżammu fil-grupp parlamentari. Rożjen Kutajjar naħseb li hemm għalfejn. Noqgħod nikkundannaw nagħmel għax il-pożizzjoni tiegħu għad jaf x'inhi. Sawa. Però fl-istess ħin, jekk hemm xkiel ta' ħsieb illi hemm nies fil-PN jew fi kwalunkwe struttura illi mhumiex jirrapportaw għax-xogħol jew xi ħaġa, bħalma ġara fil-każ ta' Rożjen Kutajjar, nistaqsi domandu retorika. Għalfejn qatt ma sar l-istess ħaġa bħalma saret fuq Rożjen Kutajjar, marru ħabtu l-bib tal-Awditur Ġenerali u jgħidlu investiga kemm daw mhux qed jitlu għax-xogħol. M'hemm l-ebda claim ta' din ix-xorta? Le, claim sar. Le, claim mal-NAO? Sa fejna fina fil-pubbliku qatt ma saret le. Issa, Rożjen Kutajjar. Mela għalfejn, x'inhu waqqaf milli ssir din l-istqarrija? Xi ħadd jagħmel it-talba minn ħata Rożjen Le, Kutajjar. mhux għaldi, le, dak li talab erġa' talab il-fuq, dak li qed jitlob Christellu li eżatt titressaq dil-mozzjoni. Le, il-mozzjoni nifhem jiena jekk mister żball il-kap kien qal pubblikament li għandha ssir il-mozzjoni. Sewwa. Issa, f'dak is-sens, again, mhux ħanitkellem fuq ġara fil-grupp, però naħseb li b'mod hemm xi forma ta' kemm hija enigmatika dil-biċċa? enigmatika għalfejn. Għax li speċna ma nistax inwieġbek isu għax għadna xi affarijiet fil-grupp u ma nistax nisvelhom. Ismani, again, għax nkelli ħansenna kont ħaddaħħalni ġidda. Again, ma jħossniex dak li għandi nitkellem fil-grupp parlamentari, jekk għandix titressaq il-mozzjoni, però għandha tiġi. Għandha titressaq il-mozzjoni Derin Karabut. Jekk hemm għalfejn le. Okay. U għalfej ma tressaq il-mozzjoni. Jekk hemm xi ħadd. Ħadd titressaq il-mozzjoni? Jien minix John. Jiena minix f'pożizzjoni li ngħid iva jew le, għalfejn għax Derin Karabut jippartjeni għal grupp parlamentari. Issa, il-kap għal dak li qal. Jien naqbel mal-kap li għandha tressaq il-mozzjoni. Tista' ssib il-quote x'inhi eżatt. Il-kompli. Mela, il-kap kien ġie mistoqsi u kien irrisponda li se ssir. Issa, x'jiġrux ma jiġrix, dik hija kemm ilha li ġrad il-ħaġa. Le Ġulini kollox jgħidilna. Dik id-deċiżjoni tal-grupp parlamentari. Issa, kifet, jekk hemm xi ħadd li għandu xi forma ta' dubju, faċli tmur għand l-Awditur Ġenerali, però għax jien dajdejja, nitfgħu it-tajn. Mhux qed ngħid għal minn għamel id-domanda ta' għal Rożjen Kutajjar qed ngħid għax daqqa waħda qabdet tagħmel il-PQs u mhux PQs fuq dak u fuq ieħor. U qatt ma riżulta xejn. Qatt ma riżulta xejn. Issa, Rożjen Kutajjar jiena li ma naħsibx li ħaqqa post fil-Parlament. Jiena Derin Karabut qed nitkellem, vera żil għall-poplu, però dak li ħareġ. Sewwa, mhux noqgħod indur mal-lewża. Hija pjuttost dinamika komplikata għax kif qed tgħid inti il-poplu għażel li eleġija. Issa. Minkejja speċjali affarijiet li huma ċarament nuqqas. Poplu dak id-deċida. Inti kif tossok fuq Kersi Debon għamlet ħażin? Jekk inti qed titħallas għal xi ħaġa li m'għamilx mhux ħażin, nistax tgħid li hu tajjeb, issa jiena m'iniex persuna li nħobb noqgħod niġġustifika dak u ieħor. Orrejt jekk hemm xi ħaġa ħażina, hemm xi ħaġa ħażina, jekk hemm xi ħaġa tajba, xi ħaġa tajba. U Kersi Debon għamlet ħażin qed ngħid. Again, issa I mean, kont ċar, kont skjed, ma nistax inkun aktar. Pero ma naħsibx aqqas li għandek isek toqgħod tajt isma' x'dak għalek u eħel hemmhekk. Jiena naħseb il-mod kif tkellem il-kap dal-aħħar speċjalment qed juri li isma' da ma jistax ikun inti tħallas mill-fondi pubbliċi u tibqa' tabbuża mill-fondi pubbliċi da kollu għax inti ta' dak u tal-ieħor. Le, ma fuq il-podcast kienet ċaġa vera frustranti għax konna naqblu fuq ħafna fajt. Mbagħad saqsejtu, tixaf, mbagħad ġiet naqra astratta l-affarijiet. U ejja nagħmlu comparison ta' x'ħanoqgħdu għax nduru mal-lewża wkoll. Maħniex aħna l-partit illi qed ngħidu illi għar-ritorn ta' Rożjen Kutajjar, ħanamilek differenza. Ħanamilek differenza.
illi għandek min, żbalja, qed nitkellmu fuq żball ta' Rozjenku Tajjar u da kollu. Kellek statement illi l-bib huwa miftuħ għal Rozjenku Tajjar. Kieku Kersti Bono tajt, isma' naħsibha nixtieq nerġa' niftaħ da dialogu mal-Partit Nazzjonalista. Inti tkun kontri. Ara, mela, ħanamel sekonda. Inti tkun kontri, ja? Nkun kontra l-ritorn. Ta' Kersti Bono. Mela. U għana nifhem di, I am not comparing like with like. Minix ħan ikkumpara. It is a very like with like situation. It is a very, pero ma ċirkostanzi differenti wkoll. Għax ma konniex wieħed fil-gvern fl-oppożizzjoni u da kollu. Iva u les, f'termini vera bażiċi. Mela, ħana mirjek, meta jirriżulta xi ħaġa ħażina fuq politiku, titintrefa ir-responsabilità. Issa, jekk xi ħadd ħanoqogħdu sejrin illi ta' Rozjan eżempju li pattit biżżejjed u da kollu. Le, ejja ħanimxu l-qoddim. Tal-pajis irid jimxu l-qoddim. Għalik Rozjenku Tajjar m'għandix tingħata maħfra li qatt ma talbet. Għax f'żajda qatt ma qalet, sorry, ħanaħfru la taġi. Ara, fil-politika mhix il-qorti. Fil-politika għandek riga ola. Però għandek standard għandek riga ola. Għandek riga ola fil-politika. Għall-inqas dak li nemmen jiena. U żgur, bro, inti qed teħendili għal ir-riżorsi u l-flus tagħna il-koll. Ġifieri inti mela biex nifhem il-pożizzjoni etika tiegħek. Qed tgħid li Rozjenku Tajjar mhijiex posta fil-Partit Laburista, mhijiex posta fil-politika. Kersti Bono posta fil-Partit Nazzjonalista? Again. Do not compare like with like. Okay, all right, ma let me remove. Do not compare like with like. Do not compare like għax ta' Rozjen, kellek il-messages ma' Jorgen, kellek il-dakkoħtet kitħanżem tħanżerjena. All right, they are different. Pero jaxaxa ferm marufa li krem din il-persuna li ħadet isu 100,000 euro pagi li daħlet 4 tiem xogħol. Di posta fil-politika Maltija jew? Jiena meta xi ħadd ikun żbalja, all right? F'dak fis-sens żbalja illi jagħmel xi ħaġa illi abbuża minn fondi politiċi, ma naħsibx le. Ma naħsibx. I mean, all right, forsi fil-mument ma raċ it's time to move on. So, le, your answer is negative. Mela, tlaqna?